Pjazza San George timżejna b'tapit ta' fjuri kull kulur għal Valletta Green Festival, avveniment annwali b'din is-sena tkun l-ikbar edizzjoni fl-okkażjoni li l-Belt Valletta għandha t-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Għall-infjorata tħawlu ma' 300,000 pjanta. Fi Pjazza San George hemm mal-180,000 xitla, kważi d-doppju ta' kemm kien hemm is-sena li għaddiet. Din is-sena l-ewwel darba sar ir-rooftop garden fuq il-bejt tal-Main Gart, innovazzjoni ġdida li kompli tiżżejjen in-naħa ta' Pjazza San George. L-infjorata fi Pjazza San George saret matul il-lejl li għadda, b'40 ħaddiem tal-ELC taw il-ħajja lil din il-pjazza minkejja l-elementi tat-temp, kif spjegana Peter Kalamatta, chairman tal-ELC. Aħna f'dawn l-aħħar ġranet naħseb kulħadd kull 5 minuti jara il-weather forecast kien qiegħed ħanna se jiġri. U ma ngħidx li ma konniex fil-bidu da xejn beżżajn u qalbna maqtuha, però tant għamlulna kuraġġ nistana stess li għandna nibdew nkomplu u it-time jgħinna li aħna ridna nkunu mill-inqas lesti sal-4 ta' filgħodu. Fil-fatt lestejna fil-3 ta' filgħodu u l-ħaddiema ħadmu b'ċertu organizzazzjoni u kwiet u dedikazzjoni. Apparti l-infjorata, Pjazza San George hemm ukoll numru ta' tinet sabiex isiru workshops minn qdiet ambjentali, fosthom Gaia Foundation u BirdLife. Iċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Mikallef sejjaħ il-Valletta Green Festival bħala avveniment ieħor li qed jagħti ħajja lill-Belt Kapitali, filwaqt li ħabbar li madwar 250,000 persuna attendew għall-attivitajiet ta' Valletta 2018 fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena. Minn da kollu għandna 3-4 jiem ta' edukazzjoni ambjentali kbira minn fondazzjonijiet waqt kbar ambjentali fosthom BirdLife u Gaia Foundation illi qed tkompli tagħmel il dal-Valletta Green Festival wieħed sinjur ħafna u l-aktar punt importanti dan huwa festival li ħloqnieh bħala fondazzjoni u festival li għataw biex jibqa'. Għall-inaugurazzjoni tal-Valletta Green Festival kien hemm preżenti l-Ministru għall-Kultura u Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Valletta 2018 Dioda Battista li kellhom kliem pożittiv għar-ritmu ta' suċċess li għaddejjin attivitajiet ta' Valletta 2018. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera qal li se jagħti direzzjoni lill-era biex tipprepara policy sabiex f'żoni urbani ikun hemm rooftop gardens, partikolarment fuq entitajiet tal-Gvern. Il-Valletta Green Festival se jibqa' għaddej sa nhar il-Ħadd li ġej.